L-għaqda mhux governattiva Għawdex kixfet il-mossa tal-gvern li jrid ibiddel ir-regoli dwar l-għoli tal-bini f'pajjiżna dan hekk kif issa il-limitu li qabel kien regolat b'sulari se jibda jiġi mkejjel b'metri u allura żviluppatur jista' jdaħħal aktar sulari li jkollhom inqas metri. Iċ-ċirkulari partikolari min-naħa tal-Awtorità tal-Ippjanar illi tbiddel l-għoli tal-bini hija it-224 it-tieni waħda tal-2024. Għawdex qed tistaqsi jekk din il-mossa saritx apposta min-naħa tal-Gvern u l-Awtorità tal-Ippjanar biex tinħeba qalb il-propaganda li kien hemm dwar il-liġi l-ġdida tal-faċċati f'Għawdex illi issa jridu jinbnew bil-franka. L-għaqda tfakkar kif tul is-snin ħarġu diversi linji gwida għal min jibni iżda dejjem inżammet prassi biex l-iżviluppatur jimxi man-numru ta' sulari. Għalkemm kollox inbidel fl-2015 fi żmien l-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta l-applikazzjoni u l-interpretazzjoni ta' dawn il-linji gwida saru prattika informali. Issa b'din iċ-ċirkolari l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex din tal-metri tkun regolata u tidħol fil-local plans, xi ħaġa li skont l-għaqda Awċija tmur eżatt l-oppost tal-ħafna ftaħir li smajna fl-aħħar jiem min-naħa tal-Ministru Clint Camilleri. Għawdex tinsisti li din il-mossa se żżid id-densità tal-popolazzjoni fil-Gżira Awċija bl-ispazji fejn jgħixu jsiru aktar żgħar u limitati. Għalhekk appellaw b'saħħa biex jitħares il-wirt uniku ta' Għawdex u fuq kollox ma tibqax issir aktar ħsara lill-kwalità tal-ħajja tal-Għawċin.